Il-grupp leġġendarju Abba ħareġ l-album tiegħu. 40 sena wara l-aħħar album tagħhom, il-grupp Svediż li kompla bis-suċċess tiegħu wara r-rebħa fil-Eurovision Song Contest tal-1974. Issa ħareġ l-album tant mistenni minn bosta. Matankollu kritiċi tal-mużika kritikaw l-elementi mużikali fl-album l-ġdid tal-Abba. L-album mużikali ħareġ wara li xarejn ilu l-Abba ħareġ il-kanzunetti I Still Have Faith in You, Don't Shut Me Down. Do I have it in me? I believe it is in there. For I know I hear a bittersweet song in the memories we share. Erbajn sena wara l-infirdu l-artisti tal-Abba għadhom ibijaw ħafna mid-diski li għamlu suċċessi bihom. Voyage huwa d-disa album tal-grupp iżda Abba bijaw il-fuq minn 300 miljun kopja tal-album u diski madwar id-dinja. Ma 3 miljun u nofs persuna diġa applikaw għal-kunċert virtuali tal-grupp Royal Albert Hall f'Londra. Intant ma l-BBC, Benny u Bjorn, żewġ artisti minn erba tal-Abba, tkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom u anki ġew mistoqsija dwar x'għandu jagħmel ir-Renju Unit biex imur tajjeb fil-Eurovision wara l-aħħar riżultati tal-aħħar snin. Fi kliemhom ir-Renju Unit jeħtieġ mhux biss ikollu l-kantant jew kantanta tajba, iżda anki kanzunetta b'saħħitha u li tiġbed l-interess. Dan bħalma kienu għamlu huma kważi nof seklu ilu meta saħru d-dinja wara r-rebħa tagħhom fil-Eurovision. Illum xorta jibqgħu il-grupp leġġendarju.